ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'arniftu, daħlet ommu wildet iben, qalbi l-bejjem li saħnu. Diklom f'ajra i Marija, u Ġesu dik it-tarbija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni tal-familji Apap u Kassar. Jieħu tiegħek din l-aħħar ċelebrazzjoni ta' din is-sena. Quddiem Alla m'hemmx żmien. Imma aħna li ngħixu fi żmien huwa l-istess Alla li sar parti miż-żmien li sar bniedem bħalna. Ejjew narfu eżatt nidħlu għal din il-laqgħa tagħna miegħu b'sens ta' rikonoxximent, ta' ringrazzjament tal-li hu kien dejjem magħna. U fl-istess ħin nemmnu li hu ħajjibqa' magħna għax dak huwa ismu Emanuel, Alla magħna. U fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ħuti ejjew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid li fit-twelid ta' ibnek isaħħ il-bidu u l-qofol ta' kull rabta tagħna miegħek. Għamel li nkunu sem mill-wirt ta' Kristu li fih tinsab il-milja tas-salvazzjoni tagħna. U li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu u liedi waslet l-aħħar sija. Smajtu li għandu jiġi l-Antikrist. Issa araw ħafna Antikristi ġaderu minn issa u minn dan narfu li waslet l-aħħar sija. Dawn ħarġu minn fostna imma ma kienux minn tagħna. Li kieku kienu minn tagħna kienu jibqgħu magħna. Għalhekk kien jeħtieġ li jkun magħruf li mhux kulħadd kien magħna. Intom iżda għandkom id-dilka mill-Qaddis u dan tafuh il-koll. Ma ktibtilkomx bħalli kieku ma tafux il-verità, imma għax tafuha u tafu wkoll li jebda kerk ma jitnissel mill-verità. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien ħajjifirħu is-smewiet u titenna l-art. Għannu l-mulej għanja ġdida, għannu l-mulej fl-art kollha, għannu l-mulej birku ismu, ħabbru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu flimkien. Ħajjifirħu is-smewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu is-smewiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaqq mill-art u jagħmel ħaqq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja.
il-Verb sar bniedem u għammar fostna lil dawk li laquh tom is-seta li jsiru u li talla. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Fil-bidu kien il-Verb u il-Verb kien ma' Alla u il-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu il-ħajja fih. U il-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddif id-dlam, imma id-dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xhud biex jixeta d-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixeta d-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa ġej fid-dinja. Kien fid-dinja, imma id-dinja ma rfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tahom is-seta li jsiru u li talla, dawk li jemmnu f'ismu, li jitwildu mhux mid-demm anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna il-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu il-waħdieni mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xieda fuqu meta għajjatu qal, danu li għalih qedtilkom, jiġi warajja imma huwa aqwa minni għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-kol ħadna grazzja fuq grazzja. Alla ta' il-liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħew permezz ta' Ġesu Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma għarrafulna li ben il-waħdini ta' Alla li jew fih dan il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-Evanġelju eżjes huma l-ewwel 18 il-vers tal-Evanġelju ta' San Ġwan. Jekk tiftakru sewwa kull meta npittru l-Evanġelista ta' San Ġwan, dejjem ikun hemm iġbija tal-ajkla. Għaliex jiena dejjem fil-pitturi ġeneralment is-santi jekk ikunu San Ġwan jikteb u din l-ajkla qiegħda leqqew qrib tiegħu. Għaliex jiġi applikat dan is-simbolu? Għaliex l-ajkla hija l-għasfur l-aktar li jtir fil-għoli. Imma fl-istess ħin mill-għoli u kapaċi tinżel sal-art. U għaliex japplikaw għal San Ġwan? Għaliex f'dan il-kliem ta' kif jiftaħ il-Vanġelu tiegħu l-Evanġelista Ġwanni qiegħed jgħidilna barra minn hekk dawn l-erba' annimali li nsibu applikati għall-Evanġelisti, il-wiċċ ta' bniedem bil-ġwiena bħal San Mattew, San Mark, San Luqa, il-baqra u l-oġol. Imbagħad għandna San Ġwan il-ajkla huma simboli apokalittiċi li nsibuhom fil-ktieb tal-Apostli tal-Apokalissi. Għal San Ġwan kif jiftaħ il-Vanġelu tiegħu? Jiftaħ il-Vanġelu tiegħu li jgħidilna fil-bidu fl-għoli fuq nett
hemm dejjem Alla. Imma dan Alla li kollox bih qed iżomm u xejn ma sar mingħajru, din il-kelma li tagħti l-ħolqien lil kollox, jekk naqraw anke l-Ġenesi, il-mulej qal ikun id-dawl u id-dar sar, ħajkunu l-ilmijiet, ħajkunu l-kwiekeb li jżejnu. Għal-kelma ta' Alla jinħoloq kollox. Imma mbagħad San Ġwan jgħidilna dak li kien mill-bidu etern sar bniedem bħalna. Dak li huwa dawl li kebbes id-dinja bid-dlamijiet, neħħa id-dlamijiet għax id-dawl idawwal fejn hemm id-dlam u l-preżenza tad-dawl tkeċċi id-dlam, dak ġie u għammar fostna. U forsi staqsu ma għalfejn għammar fostna. Għalfejn jien għandi bżonnu. Propju eżies biex ikeċċi id-dlam li ħafna drabi jiena u int inħabtu wiċċna miegħu. Mhuwiex id-dlam naturali, imma huwa dlam tal-qalb tiegħi, huwa dlam tal-biżgħat, huwa dlam tal-weġġat qegħdin fit-tmiem ta' sena. Żgur li l-kol kemm aħna f'din is-sena għaddejna mumenti sbieħ, imma kien hemm ukoll mumenti ta' dlam, kien hemm mumenti ta' qtieħ il-qalb, kien hemm ċirkustanzi li forsi bidlu l-ħajja tiegħek kollha kemm hi, anke l-mod ta' kif qed tgħix. Iva eżies, għax Alla huwa Emanuel, Alla magħna, Alla jrid jiġi jiltaqa' miegħi u miegħek biex ikeċċi id-dlamijiet li jkebsu l-qalbi, li jkebsu r-ruħi. U forsi nistgħu ngħidu imma kif? Billi jien nilqa' u nemmen il-kelma tiegħu. F'din is-silta San Ġwan għandu frażi qawwija: ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma l-dawk li laqgħuh tahom is-seta li jsiru u li jitalla. U xi tfisser din is-sentenza? Il-dawk li laqgħu il-kelma tiegħu tahom il-possibilità li jħossu l-imħabba ta' Alla, li jintebħu li huma l-uliet eżies u maħbumin minn Alla. Jew nitolbuh din il-grazzja. Fizzija oħra nibdew sena ġdida. Ejjew nitolbuh din il-grazzja l-mulej. Atina l-qawwa mulej li din is-sena l-ġdida aħna niġu mimdawla bil-kelma tiegħek u nħossu tassew li aħna tiegħek, li aħna uliedek. Alla baħat l-ibnu l-waħdini fid-dinja biex aħna jkollna l-ħajja permezz tiegħu. Ejjew nitolbuh u ngħidulu mulej, int id-dawl tagħna, nitolbu, mulej, inti id-dawl tagħna. Int li jurejt lilek innifsek lilna permezz tal-kelma tiegħek li saret bniedem. Ejn lill-Knisja biex tkompli twassal u turi l-imħabba tiegħek biżbuħija tal-Evanġelju. Nitolbu. Mulej, inti d-dawl tagħna. Mulej, id-dinja ma laqetekx, warbet il-kelma tiegħek. Iftħilna qalbna
għal kelmtek, għax il-kelma tiegħek hija dawl u ħajja. Nitolbu. Int li fidejk huma iż-żminijiet, ilqa' nitolbuk irratt il-ħajr tagħna fit-tmiem ta' sena oħra li inti joffrejtilna. Aħfrilna dnubietna u berikna bid-don tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Omnak Marija, il-mara mulej li laqetek għaxemnet il-kelma tiegħek u għaxemnet bil-kelma tiegħek kienet kapaċi tnissila fil-ġuf tagħha. Birek u qaddes il-familji tagħna. Għamel li huma jkollhom il-ħajja imdawla mill-kelma tiegħek biex hekk f'kull familja titnissel il-preżenza tiegħek, preżenza li tbirek, li tfarraġ u li tħobb. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Jew partikolarment nitolbu għall-morda tagħna, għall-emigranti, dawk il-persuni li jduru fl-isptarijiet, tobba, nurses, persuni li qegħdin ma' ġenb is-sodda tal-morda tal-anzjani tagħna fid-djar tagħna. Kejjew aħna wkoll inresquhom quddiem il-mulej biex il-mulej iberikhom bil-preżenza tiegħu. Mulej Alla tagħna, ikkonsagrana bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nemnu fil-kelma tal-verità li għalina ħadet ġisem veru bħal tagħna fil-ġuf safi tal-Verġni Mbierka. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdejn l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tħassib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzoħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem, rajna dawl ġdid bid-dija tiegħek. Hekk li aħna narfu lil Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġlu l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda, Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-iżerġti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jkunu wuljiet Alla. U għax il-qaħnieħ il-kol kemm aħna nistgħu nsejħulu tassew missierna. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled qalbi miegħi tħabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi tħabba. Oreħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja o Alla f'eddej tiegħi, tistri f'qalbi jotmi tiegħi. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi tħabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadlek miegħi. Ħarstek ħelwa tiħdib tija, li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi tħabba.
Jehut jeżis fiskiet ta' qalbna nirringrazzjaw il-mulej. Jew nirripetu kull wieħed waħda minna dik it-talba sabiħa li kien iħobb jgħid spiss San George Preka. Grazzi, Sinjor Alla, waħferli, Sinjor Alla. Nitolbu. Mulej, inti tmexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek jieqaf magħna issa u għall ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li jgħaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew hekk insellmu lill-Omna Marija u nitolbuha hekk biex tkompli tkun magħna, tkompli tressaqna u tkun it-triq li tlaqqana ma' bina Ġesu, l-awtur tal-paċi tal-qalb ta' kull bniedem. U għalhekk ngħidu flimkien: Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nini la tibki xizjed, nini Ġesu bambin. Ħalli nal-biki, għax aħna id-din. Ejjew ya anġli mis-sema mija mija, taraw lil-min ħalaqkom bambin ġewwa l-fistija. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli nal-biki, għax aħna nidin